Ftehim li jmur lura 18-il sena jirregola l-ħlasijiet tal-overtime tal-pulizija. Skont dan il-ftehim meta l-pulizija jaħdmu aktar minn 46 siegħa fil-ġimgħa, dawn għandhom jitħallsu tal-overtime jekk ma jingħatawx time off in lieu. L-Assoċjazzjoni tal-Pulizija qed tgħid li dan il-ftehim mhux qed ikun implementat u diġà ppreżentat żewġ protesti ġudizzjarji fil-qorti iżda baqgħet ma nstabet l-ebda soluzzjoni. F'Lulju li għadda l-Assoċjazzjoni kienet kitbet lill-Prim Ministru u talbet l-intervent tiegħu, iżda baqa' ma sar xejn. Il-Kummissarju tal-Pulizija kien qal li meta ċċekkja l-affarijiet sab li m'hemm l-ebda ħlas ta' overtime pendenti. Madankollu l-Assoċjazzjoni qed tisħaq li lesta tippreżenta dokumenti rilevanti wara li għamlet eżerċizzju u taf kemm il-Pulizija milquta għandhom jieħdu flus individwalment. F'kummenti ma' One News l-avukat Robert Abela li jirrappreżenta lil din l-assoċjazzjoni fakkar li l-Prim Ministru fit-tweġiba l-domanda parlamentari kien qal li sal-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-assoċjazzjoni kienet se tingħata libsa legali. Huwa qal li din il-weda baqgħet ma twettqitx. Rifjut min-naħa tal-gvern biex jagħti l-libsa ta' union lill-assoċjazzjoni huwa propju biex iżomm lill-assoċjazzjoni milli tkun tista' teżerċita l-funzjonijiet tagħha. U allura aħna min-naħa tagħna bħala assoċjazzjoni għamilniha ċara li mhuwiex aċċettabbli aktar illi l-gvern jibqa' jinjorana u jitrattana b'dan il-mod.